fil-kalkara ġiet irrestawrata plakka li tfakkar il-ħajja tal-kittib sorku Ernil Bradford fil-35 anniversarju mill-mewt Din il-plakka hija moħħla mal-faċċata tal-istess dar li kien jgħix fiha u apparti ir restaw tagħha li s biswiet id-dar ġim semmi wkoll għalih. Waqt l-inawgurazzjoni tal-plakka tkellem il-kittib Malti Charles Flores li kien jaf fil l-Bradford mod personali u qal li Malta u l-kitba kienu tnejn mill-aktar affarijiet li kienu għal qal il Flores għalli Bradford kien raġel maħbub fil-Kalkara u li minajru il-karriera tijaw ma tkunx dik li. il-Bradford ma kien jiddejja xejt għal l kien joffri anki mux bi imma anki spalla għalina daw kolla li konna nittamaw il-li bċimot nistun nittlu għal qasam tal-kidba u għad nisallu mu obligat għassem li tani fit tnisil tal-kidba Letterarja. Waqt l-inaugurazzjoni li tkellem ukoll is sindku tal-Kalkara Weina Kwelina, li għalli l-Kalkara jaddar ta' bosta artisti minn kull zmin. għalli minn kajat ċokon tal xorta waħda għandu identita b'saħħita, u fuq l-importanza li l wirtijaw ikun imħares u apprezzat. Għalek il għalli din il-Plakka tal-Lum miex l-unika proġett ta' xorta taħħa il fat f-meju li għadda l-Kunsil Lokali tal-Kalkara ħadem fuq proġett biex nirrikonoxu hemm ħames toro partikolari illi jamlu iktar sens għall-Lokalitatana. tatana. Minnaħati il-ċermen tal-Fondazzjoni Kottonera li finanzi dan il proġett Glenn Beddingfield għalli għal-kem dan huwa proġett zajr mu wix u dawn il proġetti ti u għaslu għal-trasformazzjoni fil-Kottonera kolla. Kottonera d-deja min Għafta li għati ġibs fig diġoddu, għallura rridu naħzbu biex inkomplu namlu dawn il-proġetti illi għedin nsiru bħal l-investiment bla precedenti li l-għveni t għal l-satbimissan għadilla għaz-25 miljon euro fil-kottonera.